Ftit tal-ġimgħat ilu ex-priġunier tkellem dwar is-sitwazzjoni fil-ħabs f'intervisti mat-Times u anke ma' Net News. Anthony Borg ma ddejjaqx juri wiċċu waqt li tkellem dwar dak li jiġri wara l-bibien ta' Kordin. Tista' taqfel bniedem fi 3 xhur minn joħroġ xejn minn ġol kamra u tmur toqgħod tittantaħ. Tkellem bla tlaqliq dwar il-klima ta' terrur li tirrenja f'din il-faċilità u dwar kif jiġu trattati priġunieri li jkunu ddisprati. Bida jgħidulhom ħanaqbes lill-pulizija, dak żgur li moħħhom ma kienx sew, kien jgħid frankuni. Fimt? Tela d-direttur qallu inti m'intix hawnhekk, inżil lej il-ħabs. Niżlu lej il-ħabs u tgħallaq dan. Borg tkellem dwar kif id-direttur tal-ħabs Alex Dalli idur fil-kurituri armat pistola u dwar kif dal-waqt se jintilef il-kontroll f'din l-istituzzjoni. L-intervisti ta' Borg kienu deskritti bħala kuraġġużi. Iżda tnejn l-istess Anthony Borg reġa' kien is-suġġett ta' artiklu li der fuq is-sit talk.mt li qal li l-eks priġunier reġa' jinsab infittex mill-pulizija wara li naqas milli jiffirma flassa kif ordnat mill-qorti. Borg, maħkum minn biża' li kien se jkun vittma ta' xi kampanja ta' terrur kontrih għax tkellem dwar il-fatti f'Kordin, ikkuntattja lil Peppi Azzopardi, magħruf għall-ħidma tiegħu f'dan il-qasam. Sejġennuni Pep, Borg insista ma' Azzopardi li l-istorja tas-sit tal-General Workers Union ma kienet xejn għajr gidba għax hu qatt ma naqas milli jmur jiffirma. Qed jikdbu biex ikissruni, saħaq Borg. Peppi Azzopardi qal il Borg biex imur lassa u jiffirma, imma jekk kien tinfittex se jżommuk wissieħ. Borg reġa' insista li hu ma kien falla qatt milli jiffirma u mar lassa kif qallu Peppi. Fl-assa Borg kellem lill-ispettur li min-naħa tiegħu ikkonfermalu li ma kienx hemm firem neqsin tiegħu u li mhuwiex infittex mill-pulizija. Kien hawn lill-ġurnalist ċempel lil talk.mt u talabhom ineħħu l-istorja ġala darba din ma kienx minnha. U talab ukoll il-konferma li Borg mhux infittex mingħand l-avukat tiegħu stess. Bl-avukat jikkonferma li m'hemmx mandat ta' tfittxija għal Borg. Wara dan kollu l-avukat tal-ex ħabsi talab dritt għal tweġiba fuq l-artiklu li ttella fuq is-sit tal-General Workers Union li ma tweġiba ġiet ippubblikata. Madankollu fis-sit reġgħu tennew li għandhom informazzjoni bil-miktub li Borg huwa mfittex. Net News talab lill-pulizija dwar il-verità fil-każ kollu. Madankollu u minkejja li tlabna li konna tweġiba sa kmieni wara nofsinhar, il-pulizija baqgħet ma kkonfermatx jekk fil-fatt hux qed tfittex lil Borg jew le.